Il-Ministru tal-Isports tar-Russja Oleg Meititsin qal li s-sejħa tal-Ukrajna biex titpoġġa projbizzjoni fuq l-atleti Russi għall-Olimpjadi ta' Pariġi tal-2024 kienet inaċċettabbli u ddeskriva s-sejħa bħala xewqa sfaċċata li tinqeret l-unità tal-isport internazzjonali u l-Moviment Olimpiku Internazzjonali. Ir-rimarki tal-Ministru Russu saru hekk kif grupp ta' 35 pajjiż se jitolbu li l-atleti Russi u tal-Belarus jiġu projbiti mill-Olimpjadi tal-2024. L-IOC qed tinvestiga b'modi oħra kif l-atleti mir-Russja u l-Belarus jistgħu jikkwalifikaw għall-Olimpjadi taħt bandiera neutrali sabiex ma jkunx hemm projbizzjoni totali fuqhom. Il-President tal-Ukrajna Volodymyr Zelensky nhar il-ġimgħa ġeddet is-sejħiet tiegħu għal bojkott tal-logħob billi argumenta li l-preżenza tar-rappreżentanti tal-istat terroristiku hija manifestazzjoni ta' vjolenza u illegalità. L-Amerika waqqet oġġett mhux identifikat li kien qed itir fl-ispazju tal-ajru tagħha il barra mill-kosta tal-Alaska. L-oġġett li twaqqaf fuq ordni tal-President Joe Biden kien qed itir foli ta' madwar 40,000 pied u kien fih daqs karozza żgħira. Kien ajruplan F-22 illi waqqa l-oġġett blużu ta' missila u kollox jindika li ma kien hemm ebda ekwipaġġ fuqu. Sissa għadu mhux magħruf minn fejn ġie jew x'kien eżatt dan l-oġġett. Dan il-każ Trump seħħ ftit jiem biss wara li l-Istati Uniti waqqet bużieqa Ċiniża li kienet maħsuba li kienet ajruplan ta' spjunaġġ għalkemm iċ-Ċina qed tibqa' tiċħad. Ġie żvelat mill-Palazz ta' Buckingham il-logo uffiċjali għall-inkurunazzjoni tar-Re Karlu III li għandu jidher fi street parties fuq il-midja soċjali u s-souvenirs uffiċjali. Il-logo inħoloq minn Sir John Ive magħruf għad-diżinji innovattivi tiegħu għal gadgets tal-Apple. Dan il-logo juri ġbija aktar tradizzjonali bi fjuri jiffurmaw il-forma tal-kuruna ta' Sandwardu użata fl-inkurunazzjoni. Id-disin tal-fjuri li huma emblemi minn madwar ir-Renju Unit jenfasizza l-ottimiżmu tar-rebbija u jirrifletti l-imħabba tar-re għan-natura. Dan huwa kontrast mad-disin qawwi ħafna tat-timbri l-ġodda tar-Re Karlu żvelati din il-ġimgħa li m'għandhomx kuruna jew dekorazzjoni. Il-logo huwa l-aħħar dettall li ġie żvelat miċ-ċelebrazzjonijiet ippjanati biex jimmarkaw l-inkurunazzjoni li se ssir f'Westminster Abbey fis-6 ta' Mejju li ġej. Il-ġurnata se tinkludi kortejo qudiera tradizzjonali mill-gallerija tal-Palazz ta' Buckingham għalkemm għadu mhux magħruf min se jattendi bil-ebda konferma s'issa jekk id-Duka u d-Dukessa ta' Sussex humiex se jkunu preżenti. Il-ħadd 7 ta' Mejju ser ikun hemm kunċert mużikali u spettaklu ta' dwal fil-Kastell ta' Windsor.